Kif lanqas bissa għaddiet ġimgħa mir-rebħa elettorali tal-Partit Laburista mal-ewwel rajna li d-delegat speċjali Jason Mikallef jirritorna bl-attakki soliti tiegħu mhux biss fuq il-Partit Nazzjonalista iżda anke fuq dawk kollha li ma jaqbilx magħhom. Fil-fatt fl-aħħar sigħat anke x-xandir nazzjonali weħel ma' rasu tant li reġa' ħareġ jattakka kif għamel fi snin passati lil ħaddiema tal-PBS. F'post fuq il-medja soċjali Jason Mikallef attakka wieħed mill-programmi li kienu qed isiru fuq il-PBS fejn kien qed jiġi analizzat ir-riżultat elettorali fejn hu fetaħ il-kanuni fuq il-produzzjoni ta' dan il-programm u allega li ma saritx riċerka. Jason Mikallef qal ukoll li dan il-programm fuq ix-xandir nazzjonali li kellu jiddiskuti r-riżultat elettorali iddiskuta kollox minn barra r-riżultat. B'nies fil-PBS jidher li kienu urtati ferm b'dan il-kumment mill-ex chairperson tas Super One.